John Lest? Hej, jeg læste det. Så det lægte dig på lidt hallo. Så vi har prøvet det. Thank you. Så vi skal hallo. Hello. Ja, pappa. Han waqfet lill-karrozza, ma nafx ġerala. Issa rrejt, id-duħan waqaf imma. Laqas se tistart, ja. Eżatt il-ħatna konna ħerġin. What's happened? Something's wrong? Tieni minuta. Tit niġu għalik? Tiġu għalija jew. Wit il-għajn fejn l-aħħar darba minna l-barbecue. Aħjar jekk tiġi għax ukoll kien hemm daqsxejn tan-nies u mista telqu. U issa spiċċajt waħdi. Okej, narak mela. Alright mela, nibqa' nistennikom out, ha? Ciao, ciao, narakom. Ciao. Irridu morru għalija, għax għalli għandu xi ħsarat fil-karozza. My god, issa sejrin il-wedding biex titħammeċ u morru tard? U le, issa naraw għadha fil-ħodu. Mela tajjeb, aħjar immorru għassem morru tard. Ma nafx kif għatlek fil-tef u il-telefon u il-mobile. Fil-li nara xeba doħan hirix fil-imbat. Ejju, kol, ma nafx għanda fil-brejkiet. Ma nafx, nasab aħjar immorru fi kas nara għada fil-għol. Ma, daħħal daw għal għal-bonit. Kendru, kif waqaf t-daqqawe? Jienna, fil-li konti għat nsuq, fil-li mbagħad waqfet l-karozza u nara xeba duħan ħireġ. Ippanikjajt. Taħseb li għandek travel imma li għandek? Ma nafx, ngħidlek. Seċ ma jidhirx daqshekk travel imma ngħidlek il-verità ppanikjajt u mbagħad kien hemm ukoll xi nies provaw jgħinuni. Imma. Jien ngħidlek issa u ppanikjajt iżjed minnek irid morru dak il-wedding. Dejjem hekk meta nkunu ħirġinin u l-papa. Thank you.
ġimgħa ġej. Raġel tejn qabad li qed jitraffika droga. Kellu jitlaq l-qorti wieħed 12-il sena l-ħabs. Kien xokk għalija u għatfal. U ħadha b'ribell wieħed il-ħabs. Irid jagħmel vendetta mill-maġistrat li qata' ħalli jdaħlu l-ħabs. Ovvjament peress li hu kien hemm ġew, ma setax jagħmel dan l-att. U għeddet lili biex nagħmel dil-vendetta. Qabadni naqtallu l-brejkijiet tal-karozza. U nagħmlu x'vendikazzjoni biex naħlem id-dinja lilu u l-familtu. Jien ħassejt vera dari mal-ħajt. Iżda l-imħabba li kelli leh, ġallitni nagħmel kollox. U għamilt dak li qalli. Esperjenza tal-biża li nixtieq laqgħat ma' m'int f'ħajti. Illum il-ġurnata li għaddit sena mill-mew tal-familja Borx Cardona, avolja b'inhom ma kienx miet bl-isklużjoni. Inħossni vera mkisra l-aħħar. Għax il-kuxjenza mhix tħallini bikwieti. Nitolbok, Fader. Aħfili ta' dak kollu li għamilt. Il-fatt li għamilt mhux ċajta Nadja. Iżda Ġesu anke l-eżistiju, tradewh. Aħseb u wara aħna li aħna dajfa. Iżda l-importanti issa huwa li ddispjaċik u li lesta tpatti għal nubietek. Issa jgħid l-att tal-indiema. Isma' Mark, qed taraħ li dak il-ġuvni ta' faċċata. Għalmin qiegħed tgħid? Dak li għad hemmhekk ara, tonnu jrid xi ħaġa minn għandna. Eh, dak. Possibbli mhux qed innutax qed jagħmel. Eh, jaqgħu għax għandu għajn mottija jekk qed nara sew. U ejja Mark, kollok ċajt int, possibbli mhux qed taraħ kif qed iħares lejna. Isu jrid xi ħaġa minn għandna. U x'għed tiffissa int? Smajt għadi Daniel, kert qed jgħid li dak ir-raġel jrid xi ħaġa minn għandna. Ma stax tgħidu, forsi fanti għafu. Tajba di. Ha ha ha, daħatuni minn għalikom. Tippruvaw id-daħqu b'kollox. Uwejja, ma tħodix ċajt inti. Uwejja, jma. Ara Rachel. Aw, kert. Isma, jien sejra nixtri pakket ma' Claire. Trid xi ħaġa? Le, no, thank you. Isma, però ddumx nax il-mami tkun qed tistennina. Okej, mummy's boy. Ejja, tlaqna. Okay. Rach, all right. Ċara għalek? Kifin? Hey, jom poġu bil-qeda unek. Tiskur, okay? Ija, Kert, iktar qatanti. Għanna qra ma tajjarnix. Qed tilkom jien li dak il-ġuvni rrid xi ħaġa minn għandna. Però l-ħaġa hi li l-oħti irid tipattija. Inta furex imma lil dak. Mela vera, kellek raġun isra. Intom okej. Illa l-lu xokkandi, għal-tikka ma tajjarxi li u koll dak, jien ngħid li appost tagħmel. He, ovvja, bil-mod li ġi biex itajjarkom, żgur maħduma kienet. Inti okej, Rach? Għal x'inhu li jgħidilha ħroġ disparati? Ija mhux ħażin, ma raqatnix għall-grazzja tagħha, ħanejdu hekk, għax vera b'miraklu li għadni hawn. Isma' Rach, issa ma ngħidu xejn lil-mami ta. Għax ara kemm tinkwieta kieku. Ma tarax, mhux ovvja, mela trid tlaqqas ta' f'dan iktar. Jien għandi ninkwita fejn irid tajjarna dak il-ġuvni. Imissa l-importanti li ma ġralek xejn. X'kien qalulna biex dan iġru għax qalulhom ġew tagħlit il-karozza. Tajba din, mela sal mel-lieħa tasal li tajjarni trak u li diġa mitt. Isma' Rachel, għal jista' jkun ħansaqsejk.
Imma inti l-ħaq xajtu l-pakket. Kif kollox li tiddaħħaq intej? Uħallih, aħjar, ħajneħil naqam il-biża li kelli. Ah, nħarex, xort għandek pakket issa, għax trajtlek jien. Thank you. Tidu nhar il-ġimgħa immorru l-busket, għad tkun festa undumu sal-ħadd. X'festa tkun? Is-Setta Ġunju. Ija, idea tajba din, niġi. Vera morru ta', nkunu spiċċajna l-ewla fil-sukoll. Ija, morru. Imma s-sena jgħidu l-mami. Ara, mhux naħmorru ma taċ-ċentru skur waħda. Ma naqbilx magħkom jien li tiktbu, ma tistax tiddiskutuha magħha. U intħallihom jagħmlu li jridu. Vera huma jafu. Jiena ni ma nafx experience Helen Wills tiegħi f'Nofs Ġunju. Inkun irrid nistudja, issa nara skont l-abtita x'bajt mid-dara l-iskola għall-privat. Isma, aħna ħanħallukom ta' u mbagħad nibatilkom fil-każ. Good luck, għadha rex l-aħħar level. Thank you. Ciao ciao. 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 Għax l-oħra ġurnata tiġri ma' d-dar għamlet. Tina għal-bicċa. Ha. Thank you. Isla titlu f'kamritkom għara ma' tħamġuġ għax ġurnati li n-naddaf. U bizbis, għatfadal li nat il-botil il-ġiljen. U ma' tarax ma' aħna nħobbu kta. Ija, ta' kem. Issa spiċċajtu l-iskola u meskom xejn u niftit kollox waħdi namel. U għaj mama mux laħara u level li fat l-inna. Issa għada kruħ lisna kollox jasra. Vera, unbaħt tista tqabbadna li tri. Bilħaq, għed jinsemmu low levels. Nar il-ċimgħa taċ-ċentru se jorganizzawna camping il-busket. Mark, Daniel u Frederik kollha se jmorru. U taċ-ċajt ma morrux aħna wkoll xi tajt. Ġifieri, ħatorqdu barra? U fejn se torqdu? Ajma ja ħasra, mhux żol-kampijiet. Mela aħna l-kampijiet kull waħda tivvintawhom intom. Iva ja ħasra ma, kollox sħabna rrid ngħid taċ-ċentru ħajħdu sib. Għana kull marudu naħsbu għal-likel u għal-ħwejjex, għax għanna sal-ħaktux. U fej se tinħaslu? Il-kem seddu mid-ġiba fittu, mux tiċet lek u maħaj jasbu kollox. Kollox se għamlu intom, mux li għamli rittu għamiltu. Għall-erwih, lajtinna għalbna biex tajdin naiva. Fuq din, ħakna naħslu l-platti xi tajt rejx. Muxek? Ejja, mela u maħsir. Jien! Oh, yeah, I hate me. Hey, yeah, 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 y